Di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame, di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori, distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 25 u l-Ħadd 26 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lil Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħtu dinjità lil kull bniedem hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd. Il-Ħadd it-Tajjeb. Illum 26 ta' Ġunju l-Knisja tiċċelebra l-festa ta' twelid ta' San Ġwan Battista. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Knisja li hija msemmija l-qaddis li qed niċċelebraw illum.
Bl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem lill-poplu kollu tagħna, b'mod speċjali dawk li qegħdin iseguna wkoll permezz ta' xandira diretta fuq TVM mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Illum veru jum il-ħadd, imma f'din il-Knisja għażiża li minn żmien Napoleon saret konkatedral, niċċelebraw il-festa titolari, il-festa ta' San Ġwan Battista, li kienet il-Knisja tal-Kavallieri ta' San Ġwan, il-Knisja konventwali għal mijiet ta' snin. Illum għada Knisja Kattolika konkatedral li fija wkoll jippresidi l-Isqof ta' Malta. U f'jum il-ħadd imma niftakru f'dan il-qaddis kbir li aħna ngħidulu l-Battista. Ġwanni, it-tifel ta' Zakkarija u ta' Elizabetta, għandu żewġ titli. Il-Battista għax għammet lil Ġesu ukoll nieda Mamudija Tandima, u l-prekursur għaliex fetaħ it-triq għal-miġja immedjata ġa Ġesu, ħejju it-triq lil-mulej, prekursur. Ejju naħsbu ftit fil-Mamudija Tandima li nieda Ġwanni l-Battista. It-titolar sabiħ ta' dan il-konkatedral propju jesprimi dan il-moment meta Ġwanni jammet lill-liben ta' Alla mamul bniedem. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubitna kollha. Dan il-moment ta' ndima u ta' fiduċja fil-ħnina ta' Alla. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti qajjimt lil San Ġwan Battista biex lil Kristu l-Mulej tlestilu poplu imħejji sewwa. Għatina l-grazzja li nġarbu ferħ tas-sema u mexxi l-fehmiet tal-qaddija kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Isimgħuni Gżejjer, għatuni widen, popli mbeda, il-mulej mill-ġuf sejjaħli, minn ħdan ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xabla msinna, taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamel minni vleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael, inti l-għaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jien qed għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħti. Imma l-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. U issa tkellem il-mulej li minn ħdan ommi għamilni għaddej tiegħu biex għandu jreġġa' lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem biss it-tribu ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa truf fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Insawart il-ċawini tiegħi u f'ġufommi inti nsiġtni. Ir-rodlok ħajra x'taraġeb għamiltni, taraġeb u mal-emejjal tiegħek. Flimkien. Ma kienx moħbi għadmi minnek, meta konti qed insir fis-satra u nintiseġ fil-qiegħan tal-art. Flimkien? It-tieni qari.
qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lil missirijietna qiegħed il-David bħala sultan tagħhom li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt il-David bin Ġesse, raġel skont qalbi, li għamel dak kollu li rrid jien. U min nislu lil Alla skont il-weda tiegħu, ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu, Ġwanni der ixandar mamudija ta' ndiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li jintkom taħsbu li jien. Dan ġej warajja u jien anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u liet in-nisel ta' Abram u intom li tibżgħu minn Alla, lilna ġiet mibgħuta il-bxara ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Tissejjaħ profeta tal-Uli, għaxmur qabel il-mulej biex tgħilu triqatu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Elizabetta għal-ila iż-żmien li teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semaw li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel, ridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet: Le, imma Ġwanni ikun jismu. Qalula: M'hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek. Imbagħad dew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'rid isemmih u talabhom xi ħaġa fuq ix-xikteb u kiteb hekk: Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetħulu fommu, il-sinu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom il-kol qabadhom biża' u bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: Mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew, id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej.
huma diversi l-momenti meta fit-talb tal-Knisja insibu lil Ġwanni, it-tifel ta' Zakkarija u ta' Elisabetta bħala il-protagonisti jew wieħed mill-protagonisti. Aħna llum qegħdin niċċelebraw it-twelid tiegħu. Imma l-ewwel darba li niltaqgħu miegħu għadu tarbija fil-ġuf fil-festa tal-viżitazzjoni, meta Marija marret iżżur il-qariba tagħha Elisabetta. It-tarbija li kellha Elisabetta fil-ġuf li llum niċċelebraw it-twelid tagħha qabżet bil-ferħ malli semat il-vuċi ta' Marija issellem lil Elisabetta. Xaġa li Elisabetta stess tajt, malli smajt it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Huwa laqa ta' żewġ titfal ġol-ġuf ta' ommijietom li bentalla mamul bniedem fil-ġuf ta' Marija u Ġwanni fil-ġuf ta' ommu Elisabetta li jiltaqgħu u jarfu lil xulxin. Aħna sirna nafu b'din it-tarbija li se titwilet fil-festa ta' tħabbira tal-Anġlu l-Marija. Għaliex dak il-misteru kbir ta' tnissil ta' Ġesu fil-ġuf ta' Marija li aħna niċċelebraw fil-25 ta' Marzu, l-Anġlu jagħtiha sinjal u wara il-qariba tiegħek Elisabetta diġà qiegħda fis-siċċar ta' tqala dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Ġwanni tarbija fil-ġuf fis-siċċar ta' tqala diġà jissemma fit-tnissil ta' Ġesu bħala s-sinjal tal-qawwa ta' Alla. Imma l-isem li għażel il-mulej għal din it-tarbija mhuwiex il-qawwa ta' Alla, dak huwa l-Anġli Gabriel hekk tfisser il-qawwa ta' Alla. Il-ġenituri ta' Ġwanni għandhom ismijiet sbieħ. Zakkarija tfisser Alla jiftakar. Aħna għandna l-kelma zokra li hija souvenir tal-mama tagħna. Zakar. Alla jiftakar. Elisabetta għandha isem qawwi ħafna, Alla tal-eżerċiti. Imma l-ebda isem ta' qawwa ma jingħata lil din it-tarbija. L-isem li jingħata huwa Alla ħanin, Ħanan, Johanan, Ġwanni. Għaliex hija l-ħnina ta' Alla li se tattira il-qalb ta' kull wieħed waħda minna biex niftħu ħajjitna biex jidħol id-dawl tal-grazzja ta' Alla u bekk inħejju it-triq għal-mulej. Il-mulej jiġi bil-qawwa, ma jiġi bil-qawwa tal-ħnina tiegħu. Hija qawwa illum ngħidu soft. Dak huwa l-istil ta' Alla. Il-Papa Franġisku jiddeklinah ifissru fi 3 kelmiet: viċinanza, kompassjoni, tenerezza. L-istil ta' Alla. Ġwanni huwa l-leħen jgħajjat fid-deżert. Aħna nerġgħu niltaqgħu miegħu festa importanti ħafna fil-festa tal-Magħmudija tal-Mulej. Meta hu jinawgura l-missjoni pubblika ta' Ġesu jiddeċiedi jipparteċipa mal-folol fil-Magħmudija tan-diema li qed joffri Ġwanni u dak il-ħin waqt li qed jitgħammet minn Ġwanni fuq Ġesu jinstema' leħen il-missier u
u l-Ispirtu Santu jidher forma ta' ħamiema. Hija l-istatwa sabiħa titular ta' dan il-konkatedral li tesprimi dan il-moment importanti. Huwa l-misteru tat-tiġdid tagħna, tal-mamudija tagħna, kif jgħallem il-katekizmu tal-Knisja Kattolika. Imma mbagħad aħna niċċelebraw ukoll fid-29 ta' Awwissu il-martirju ta' Ġwanni l-Battista. Festa oħra li fiha Ġwanni l-Battista huwa protagonist. Dan il-konkatedral għandna kapolavur straordinarju tal-Caravaggio propju li esprimi il-martirju ta' Ġwanni l-Battista, l-qtuħ ir-ras. Bordni ta' Erodi imtsektek, imxewwex minn Erodiade permezz tat-tifla tagħha Salome. Ġwanni l-Battista, kif tgħid anke t-talba tal-Knisja llum, mhux biss jixed għal ħnina ta' Alla u l-verità tiegħu bil-mamudija tal-ilma, imma wkoll bit-tixrid tad-demm tiegħu. Mhux ta' bxejn Ġesu isejjaħlu l-aqwa li twilet minn nisa. Ma mbagħad jgħid li żar membru tas-Saltna għandu grazzi kbar. X'inhu l-ferħ tal-Battista meta taqra l-Vanġelu tat-twelid ta' Ġwanni tirrealizza kemm il-darba nisemgħu il-kelma ferħ. Il-ġirien u Rabat, Elisabetta semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Kemm hi ħaġa sabiħa li din napplikaw għall-Knisja wkoll. Li aħna nifirħu mal-Knisja għax wera ħniena magħha permezz tagħna. U nifirħu magħha. Imma il-ferħ tal-Battista huwa mhux li jkun l-arus, Ġesu hu l-arus tal-Knisja, imma li jkun il-ħabib tal-arus. Jiena minix Kristu, jiena l-ħabib ta' Kristu, l-ħabib tal-arus. U l-ferħ tal-arus huwa li jisma' leħen il-arus u jippreżentah lill-arusa tiegħu. Hija wkoll lezzjoni kbira fl-umiltà. Li ma ċċekkinx lil Ġwanni l-Battista imma turih fil-kobor veru tiegħu. Il-Papa Franġisku stidinna biex nifmu li l-ferħ tagħna u għal-inxandru l-Evanġelju. Il-ferħ tal-Knisja hija li tevanġelizza. Illum ninaqdu ma' Ġwanni l-Battista fil-festa li qegħdin nagħmlulu f'din il-Knisja iddedikata lilu, nitolbuh biex aħna ikonna dan il-ferħ, aħna u inxandru l-bxara tajba. U nkunu wkoll lesti bħal m'għamelu inħallsu l-prezz tal-verità li nxandru f'isem Alla. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox.
niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis nitolbu bl-umiltà lill-Alla Missierna li wera ħnina kbira tiegħu meta bat lil San Ġwan Battista bħala prekursur ta' ibnu u ngħidulu mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Għal-Knisja biex tkun strument ta' ħnina u maħfra biex għax-xandir tal-kelma u bis-sagramenti nitolbu. Għal-bnedmin li għadhom fid-dlam ta' nuqqas ta' fidi biex jaslu jarfu lil Ġesu bħala Salvatur tad-dinja nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Għal-familji biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqgħuh Elizabetta u Zakkarija nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Għalina l-koll biex insiru xhieda kuraġġużi ta' Kristu u tal-verità tal-Evanġelu bil-kliem u bl-emil tagħna nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Mulej Alla tagħna birek il-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' San Ġwan Battista li ħejja triqa libnek mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mistier li jista' kollox. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin inpoġġu fuq l-artal tiegħek, għatina li ċelebraw kif jixraq it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur tad-dinja u rih meta wasal bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-ġubijiet li għamilt b'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, li int ollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu huwa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem. U twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma l-ilmin tagħna l-mamudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li qaddes u bit-tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex minn rajħibati
ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, San Ġwan Battista, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrit fija jint li taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Mulej insaħħatna b'dan l-ikel qaddis li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel il-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista u tilqa lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissil ġdid tagħha. Ibnej Ġesu Kristu Sidna li għajxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnu natana f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-Ħadd mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Infakkarkom li llum f'kull parroċċa f'Malta qed issir ġabra speċjali sabiex ngħinu lil Papa Franġisku jkompli l-missjoni tiegħu mal-persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u biex ikompli jmexxi l-Knisja Kattolika. Biex nagħtu dinjità lil kull bniedem hemm bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. Min qalbi nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.